Il-Partit Nazzjonalista qal li l-vaċċin mhuwiex is-soluzzjoni għall-pandemija tal-COVID-19. Il-Partit Nazjonalista għal dan permess deputat Maria Degwara waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista f'San Pawl il-Bahar meta kienet qed twieġeb għal mistoqsijiet ta' One News. Mal-pandemija ġiet wasal daqt sa'l il ovvjament nistennew li jkollna xi kummenti minn ħatra. il mhijiex is-soluzzjoni. Hija qalet ukoll li mal il-vaċċin ikun disponibli għal pajjiżi Ewropej, timmaġina li Malta ser tkun allokata biss sa 40 doza aħna meta tikkalkuna l-immaġina eh, ma jmisnix iżjed minn 30-40.000 bekk shots. Dwar din dikjarazzjoni minn Marija Degwara, One News staqsa l-Ministeru tas saxħa jekk kux ħajkun għon bizzejed dozi ta' vaccin disponibli għal-Maltin u l Din kienet ir-risposta. Kontrarju għal dak li qalet l-onorevoli Maria De Gwara, Malta għandha ftejim ma' sitt kumpaniji differenti li qegħdin fuq biex jipproduċu l-vaċċin tal-COVID u għalhekk aħna assigurati li se jkollna biżejjed vaċċin biex inlaqmu l-poplu Malti u għawċi kollu. Dan apparti li l-Gvern permess tal-Prim Ministru saħaq l-vaċċin se jkun disponibbli għal kulħadd. Intant meta One News komplej jistaqsi dwar il-ħidma tal komitat ta' Sorveljanza dwar il-Covid-19 tal-Partit Nazjonista u li jinvolvi fih il-politiċi, Marija De Guara naqset mill itejġ knetta differenti l-oppozizjoni biex trazzan l-imxija u minn flok weġbitnajk. Intant saċnejlek xnamlu f-sekonda.